Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Illum rid norikom xi ħaġa speċjali. Emmi, tafu x'insejħula din? Din fekruna! Ma sten, x'kulur għandha l-fekruna tal-baħar? Ekku, il-fekruna hi ta' kulur aħdar. Il-fekruna hija annimal veru interessanti. Il-fekruna tal-art kapaċi tidħol fid-dar tagħha stess. Imma kontu tafu li l-fekruna tal-baħar ma tistax tagħmel dan? Id-dar tal-fekruna huwa ibes ħafna, jiġifieri huwa b'saħħtu u diffiċli biex jinkiser. Dar il-fekruna jgħinha biex tipproteġi lilha nnifisha. Ara, x'kombinazzjoni! Tiftakru x'insejħula din? Din brama. U kemm tidher kbira, tridu x'ngħiduha flimkien din il-frażi. Din brama kbira. Din brama kbira. Proset! Il-bram huwa wieħed mill-ikel favorit tal-fekruna. U inti x'inhu l-ikel favorit tiegħek? Illum in-nannu Mario se jieħu lil Zizi u sħaba ġurnata sal-baħar. Il-koll lesti biex jitilqu. Baba għandha bixkilla mimlija ikel u frott frisk tas-sajf biex jitrejqu ftit. Nunu għandu pala u barmil tal-lob biex jibni l-kastelli fuq ir-ramel. Kika preparata b'kappell kbir frasa, nuċċali tax-xemx u qed iġġor fl-ixkun krema ta' kontra x-xemx. Zizi qed iġġor umbrella kbira biex jiskennu taħta mill-qilla tax-xemx. U Tetu, il-laħwa kemm ġibt affarijiet miegħek Tetu, bil-kemm tidher. Tetu qed iġġor ballun kbir, maskra ta' taħt il-baħar, tajjer tal-hawn u anka set flippers. Il-koll jitfaw kollox fil-but tal-karozza tan-nannu Mario u jerħula l-baħar. Kif jaslu, Tetu bla ma jistenna ikun pront jilbes il-maskra tal-hawn ma' wiċċu, il-flippers f'saqaħ u jinxteħet għal-ġol baħar iċafċaf. Sadattant, Zizi u sħaba għadhom fuq l-art fil-bajja. Zizi u n-nannu Mario waqfu l-umbrella l-kbira u fetħu s-siġġijiet taħdejn il-baħar. Nunu qed jibni kastell tar-ramel il-ġmiel tiegħu u Kika qed tfittex iċ-ċakk u l-arzelli biex iżejnu l-kastell bihom. Tetu tajt xjodos u jarrex mal-qiegħ tal-baħar. U ara, hawn x'sab. Tetu donnu sab kaxxa misterjuża fil-qiegħ tal-baħar. Tetu ma jdumx jaħsibha u jaqbad din il-kaxxa misterjuża u jtellaħħa fil-wiċċ. Donna tqila din il-kaxxa, Tetu bil-kemm jiflaħ iġorra, tgħidx fiha din il-kaxxa. Sħabu l-koll iduru miegħu biex jaraw x'qed iġorr. U Tetu jgħidilhom li sab teżor tal-pirati fil-qiegħ tal-baħar u li mistaġbin kemm fih muniti tad-deb fih. Mela aħjar tiftaħa din il-kaxxa misterjuża Tetu, ħanaraw x'fiha. Dawk mhux muniti hemm fil-kaxxa Tetu, dawn ġugarelli tal-plastik imkisrin. In-nannu Mario qed jgħid lil Tetu li mnalla tellaħħa mill-baħar dik il-kaxxa għax issa jistgħu jarmuhom fit-tankijiet tar-riċiklaġġ kif suppost. Għax il-plastik fil-baħar jagħmel ħafna ħsara lil ħlejjaq ta' taħt l-ilma. Proset Tetu, illum salvajt il-ġurnata. Dawn it-tip ta' fkieren iħobbu jieklu l-bram. Imma kontu tafu li xi drabi dawn jispiċċaw fil-periklu minħabba skart li jintrema fil-baħar. Xi drabi il-fkieren jaraw basktijiet tal-plastik li jkunu ntremew fil-baħar u dawn jaħsbuhom bram. Bekk povri fkieren jispiċċaw jieklu l-plastik minn flok ikelli huwa tajjeb għalihom. Tafu x'inhu dan? Ara, l-litra G. Din il-kelma tibda b'litra G. Ekku! Il-grunge! Il-grunge huwa wkoll wieħed mill-ikel favorit tal-fekruna. Imma il-grunge tgħid xi jħobb jiekol.
Iva, il-granċ jihop jiekol ħafna ikel differenti bħal uħud żgħir, dud tal-baħar, kalamari u stilel tal-baħar. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narok, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.